Skart birwejja li kull ma jmur ikompli jiffermenta f'dawn il-jiem tas-sajf. Drenaġġ ħieneġ għal-baħar. Din hija sitwazzjoni li qed tiddomina żona magħrufa bħala tal-Veċċja f'San Pawl il-Baħar fejn numru ta' persuni tkellmu magħna fuq kif din iż-żona nteżiet totalment biħmieġ mal-promenad u telqa kbira. Persuni li għamlu kuntatt mal-Net News iddeskrivew kif iż-żona ilha taħt abbandun żmien twil. Min-naħa tagħna meta żorna ż-żona rejna skeps li ilhom ma jitbatlu għal numru ta' jiem u kif ukoll skart ieħor. Residenti qalulna li f'waqtiet ir-riħa ta' dranaġġ tkun insapportabbli. Persuni jgħidu li ilhom isiru rapporti biex il-problema ta' dranaġġ tittejjeb. Oħrajn spjegaw magħna li dan kollu huwa frott tan-nuqqas ta' ħsieb fl-infrastruttura u huwa għalhekk li hemm il-problema ta' dranaġġ. L-istess residenti qalulna li ilhom jagħmlu ilmenti mal-Kunsill Lokali dwar l-intafa fiż-żona bl-awtoritajiet jagħmlu ftit li xejn u bil-post jibqa' stingat anki fl-eqel tas-sajf.